ġiet is-Sindku ta' Lampedusa, fil-fatt is-Sindku ilha diversi ġranet ma tagħti intervisti dwar is-sitwazzjoni li hawnhekk f'din il-Gżira Taljana u irnexxielna aħna konna l-ewwel li kellimniha wara dawn il-ġranet kollha għaliex fl-aħħar jumejn fil-fatt kienet ma tiflaħx kellimniha għandna intervista li se tkun qed tixxandar illejla fil-programm .net kif anke ħabbarna fl-aħħar sigħat.net illum speċjali minn Lampedusa u għandna wkoll diversi aħbarijiet. Post l-oħrajn illum hawnhekk stajna nassissu kollha l-wasla ta' żewġ dajes oħra l-immigranti 300 oħra illi waslu f'din il-Gżira Taljana u se nagħtu ħarsa għalhekk fis-snin li ġejjin lejn is-sitwazzjoni ġewwa Lampedusa li tikkompara sew ukoll ma' dak li qed jiġri f'pajjiżna. Tajjeb ngħidulkom ukoll fit-tmiem dan il-kollegament li djara tagħna ġewwa Gżira Taljana qed issir grazzi għal Tamena, Pintonino Hotel, Xlendi Resort and Spa u P&K Caruana Company Limited. Dak kollox għalissa minn naħa tiegħi Simon Robert Cremona għal Radio 101 live mill Lampedusa.